Filwaqt li l-Partit Laburista jemmen illi Għawdex ma jistax ikun ġungla tal-konkrit, ma jistax jibqa' ostaġġ tiegħu innifsu u ma joffrix attrazzjonijiet għal min iżur il-gżira. Joseph Muscat qal li kull min iżur Għawdex kemm jekk huwiex Malti jew inkella turist irid ikollu x'jagħmel u jqatta' l-ħin tiegħu tajjeb. Għaldaqstant jgħid il-mexxej Laburista Għawdex qed jiffaċċja 3 sfidi importanti. Nirreġeneraw l-ekonomija ta' pajjiżna għax minna Għawdex ikun qed jibbenefika direttament li jkollna ċertezza l-investituri li jekk investituri ġew qudiemna jiġu għand l-awtoritajiet bi proġett fi żmien relattivament qasir u raġonevoli naqtgħu rasu proġett jew fit jew skorfina mhux noqogħdu nżommu nies-sinelli. U numru 3 illi nifhmu li rridu nieħdu ċertu deċiżjonijiet koraġġużi u li l-status quo mhuwiex alternattiva. Joseph Muscat qal li għalkemm il-Partit Laburista jaqbel mal-kunċett ta' Eko Għawdex huwa jrid jibda jara fiex se jkun qed jissarraf. Qal li Eko Għawdex huwa slogan glorifikat. Waqt id-diskussjoni intervjenew ukoll id-deputati Laburisti Gavin Gulija, Charles Manjon u Carmen Novella. U ma tkellmu dwar ir-rapport imħejji mit-think tank intitolat Għawdex x'futur se nagħtuh. Il-kelliem ewlieni għat-turiżmu Gavin Gulija qal li waqt li t-turiżmu lejn Malta żdied bi 13% is-sena l-oħra meta kkomparat mal-2009, it-turiżmu f'Għawdex żdied bi 2%. Min-naħa l-oħra, il-kelliem ewlieni għall-iżvilupp ekonomiku, servizzi finanzjarji u pensjonijiet Charles Manjon qal li huwa importanti li l-burokrazija tonqos u flok rapporti biss jiġu implementati il-programmi li fuqhom hemm qbil. Qal li kulħadd jaqbel li Għawdex għandu jżomm l-element uniku tiegħu. Tkellem ukoll Carmen Novella, il-kelliem ewlieni għall-finanzi u responsabbli mit-tfassil tal-programm elettorali. Huwa qal li Għawdex għandu l-bżonnijiet speċjali tiegħu. Saħaq li dak li huwa tajjeb għal Malta ma jfissirx li huwa tajjeb għal Għawdex.